L-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta resqet applikazzjoni għand l-Awtorità tal-Ippjanar biex tinbena subway ġdida barra bib il-Bombi fil-Furjana. Fost l-oħrajn, is-subway l-ġdida se tkun aċċessibbli għal kulħadd bis-saħħa ta' turġien u liftijiet ġodda biex il-pubbliku jaqsam minn waqfa tal-karozzi tal-linja għal oħra bla periklu. Il-passaġġ tas-subway se jkun wiesa' 12 metru u se jkun imdawwal b'mod naturali. Se jkun hemm ukoll latrini pubbliċi, spazju miftuħ li jista' jintuża bħala kafetterija kif ukoll post ta' parkeġġ għar-roti. Il-proġett ta' Infrastruttura Malta ġie ddiżinjat b'tali mod li ħajjar aktar l-użu tiegħu u mistenni itejjeb il-konnessjonijiet li diġà hemm għal mixi f'din it-triq biex ikunu aċċessibbli għal kulħadd, inkluż dawk bi problemi ta' mobilità. Il-proġett se jinkludi wkoll installazzjoni ta' sistema ta' dwala għal mal-lejl fis-subway u tul il-bankini kollha u sistema ta' cameras tas-sigurtà. Dan fil-waqt li se tinżamm l-istruttura li hemm bħalissa fuq waħda mill-waqfiet tal-karozzi tal-linja li toffri kenn għal passiġġieri. Bħalissa Infrastruttura Malta qed tiltaqa' ma' diversi entitajiet u awtoritajiet interessati biex tiffinalizza il-pjanti tal-proġett. Il-pjanijiet proposti mistennija jiġu pubblikati għal konsultazzjoni pubblika fil-ġimgħati li ġejjin qabel ma eventwalment issir sejħa pubblika biex jintgħażlu l-kuntratturi biex iwettqu dan il-proġett. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch qal li dan kollu fil-fatt jikkomplimenta il-viżjoni holistika tal-Gvern f'dan il-qasam. Il-ħidma fil-qasam ta' trasport u l-infrastruttura li jmorru jitfit hija waħda holistika. Jiġifieri aħna rridu nkomplu nċentivaw lil min jimxi, lil min jivvjaġġa b'tal-linja, lil min jivvjaġġa b'mezzi oħrajn bħar-rota, u allura anke f'intersection daqstant importanti bħal dik tal-Bombi fejn hija anke bus stop illi hija naħseb li iżjed waħda utilizzata. Irridu nkomplu niffaċilitaw il-ħajja ta' min qiegħed iħalli l-karozza d-dar jew ma xtarax karozza u jivvjaġġa bit-trasport pubbliku. Fil-fatt dan il-proġett ambizzjuż qed jingħaqad ma' investimenti oħra li l-Gvern għaddej bihom fl-Inħawi. Ftit il-bot minn hemm għandek ukoll il-bridge pedonali li qed jinbena f'Pla tal-Bajda, bħalissa l-investiment li għaddej fil-fost ta' San Ġagbu fejn in-nies tistenna fit-terminal prinċipali u allura nkomplu nsaħħu is-servizz ta' trasport pubbliku għaliex dik hija l-ewwel il-punt ta' tluq. Ikollok servizz ta' trasport pubbliku effiċjenti tgħinek biex tikkombatti konġestjoni tat traffiku u ħafna affarijiet oħrajn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.